Il-programm tal-investiment individwali huwa ntiż biex nies ta' talent u li għamlu suċċess fin-negozju u fil-karriri tagħhom jinaqdu magħna bħala ċittadini biex flimkien inkabru l-ekonomija ta' pajjiżna. Għal dan is-Segretarju Parlamentari Owen Bonnici meta kien intervistat fuq il-programm sibt il-punt. Għamilna invit li min jikkontribwixxi lejn pajjiżna somma kbira 650,000, għara kemm qalu żgħira, naħseb żgħira xejn 650,000 euro jingħata l-opportunità li jidħol f'pajjiżna, jsir parti minna u flimkien inkabru l-ekonomija tagħna. Is-Segretarju Parlamentari Owen Bonnici qal li kien wara ħafna xogħol li sar qbil dwar dan il-programm li se jġib bidla f'pajjiżna. Għal min isostni li ċerti deċiżjonijiet ikunu maġlin, Owen Bonnici qal li l-Gvern qed iwettaq dak li wiegħed u mhux ikaxkar saqajh bħall-amministrazzjoni preċedenti. Meta mistoqsi dwar id-due diligence, Owen Bonnici enfasizza l-importanza ta' dan il-proċess. Iva, ek ħajsir, ħajkun due diligence tajjeb ħafna, jibes, u aħna enfasizzajna ħafna li dak huwa l-qofol tas-suċċess tal-programm. Kompla jgħid li rridu nanalizzawhom salanqas dettal, nanalizzaw il-flus tagħhom minn fejn ġew u fejn qegħdin il-kontijiet, min huma kif ukoll x'jagħmlu f'ħajjithom għaliex din hija importanti ħafna qabel tingħata ċittadinanza. Fit-8 snin f'Malta ingħataw 7,000 ċittadinanza u fl-aħħar sena qabel l-elezzjoni ingħataw 1,100 ċittadinanza. Is-Segretarju Parlamentari fisser kif il-kritika tal-Oppożizzjoni hija l-istess waħda li deret fil-ġurnal internazzjonali b'mod orkestrat. Dan jikkuntrasta mal-mod li dejjem mexa bih il-Partit Laburista meta kien fl-Oppożizzjoni li kopera bisħieħ mal-Gvern Nazzjonalista meta l-pajjiż kellu l-inkwiet tal-Erika. Mil-banda l-oħra l-Oppożizzjoni Nazzjonalista qed tibża minn dan il-programm għax taf li jekk jirnexxi mill-fond tiegħu se titkattar il-ħidma soċjali f'pajjiżna. Owen Bonnici stqar li totalment inaċċettabbli li l-Oppożizzjoni tagħmel ħsara lil pajjiżna. Kien hawnhekk li żvela li fuq il-kwistjoni tal-bailout lil Greċja li l-Parlament Malti jrid japprova, l-Oppożizzjoni kellha l-appoġġ tal-maġġoranza iżda ma fixklitx lill-Gvern ta' dak iż-żmien. Kien hawn kritika f'Malta dak iż-żmien u ħanejda b'responsabilità l-ewwel darba. Dak iż-żmien kellna maġġoranza fil-Parlament kontra l-bailout. Kieku ridna konna nimblukkaw il-liġi li biha ipparteċipajna fil-bailout u konna waqqaw isem Malta lil-Gonzi, konna waqqaw ħadd-ċajt. Però bejn li waqqaw il-Gonzi ħadd-ċajt u li waqqaw isem Malta, aħna ma milni qatt. Dwar il-qorti s-Segretarju Parlamentari qal li mhux kuntent bis-sitwazzjoni u li għalkemm hemm affarijiet pożittivi, is-servizz li jagħti l-qorti liċ-ċittadin mhuwiex tal-livell mixtieq. U għalhekk li nħattret kummissjoni għal riforma fil-ġustizzja li mistennija tlesti l-aħħar rapport tagħha fl-aħħar tax-xahar biex il-Gvern jibda jaħseb ħalli jaġġixxi fuq ir-rakkomandazzjonijiet li jsiru wara l-proċess wiesa ta' konsultazzjoni li saret.